Momentum immexxi mill-Professur Arnold Cassola bħala chairperson jinkludi għad ta' wuċuħ ġodda li ħafna minnhom kienu wara l-Professur Cassola bħala kandidat indipendenti fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew f'Ġunju li għadda u oħrajn fl-aħħar elezzjoni ġenerali tal-2022. Fit-tnedija tal-partit, is-Segretarju Ġenerali ta' Momentum Mark Camilleri Gambin spjega li l-prinċipji bażiċi tal-partit huma t-trasparenza u l-kontabilità, il-protezzjoni tal-ambjent u s-sostenibilità, is-saħħa fiżika u mentali, il-ġustizzja soċjali, il-preservazzjoni u sosten tal-wirt artistiku, kulturali u storiku, ugwaljanza bejn il-bnedmin kollha u l-ebda diskriminazzjoni, edukazzjoni ta' kwalità u investiment fiż-żgħażagħ, trattament dinjituż tal-annimali u vot ħieles permess f'materji ta' kuxjenza bħalma huwa l-abort. Nafu li l-partit l-kbar għandhom ħafna baggage of some sort li huma kompromessi anka minn mod kif minn fejn jġibu l-fondi tagħhom u hemmhekk aħna qed naħdmu biex ikollna ħafna interazzjoni man-nies u naħdmu naqa' grassroots fej il-finanzi tagħna jiġu minn ħafna donations ta' ħafna nies rather than minn donazzjonijiet kbar ta' individwi. Matthew Aġus, xjenzat fil-qasam tal-ġeofizika u akademiku u membru ta' Momentum qal li minn 4 voluntiera fl-2022 telgħu 40 fl-elezzjoni tal-Parlament Ewropew. Minn dakinhar ma' 800 persuna esprimew l-interess tagħhom. Qal li l-kampanja issa ċans ġibtet l-attenzjoni tal-partiti fl-Ewropa. Momentum qed jibni l-politika tiegħu bid-dialogu f'dawk li qed isejjaħ Vision Circles li s'issa diġà kellu 4 minnhom li ffokaw fuq it-trasparenza u d-demokrazija, l-infrastruttura u l-ippjanar, l-ekonomija u l-edukazzjoni. Membri oħra tal-Kumitat ta' Momentum huma Carmel Għaxaq bħala teżorrier, Sumaya Ben Sad, Katja Kompanjo u Natasha Zoppardi. Momentum mhux jeskludi li jikollabora ma' partiti oħrajn.